Inselmilkom nilqakom għal programm ieħor Kuxjenza. Il-programm tal-lum ili ħafna biex nagħmlu. Huwa dwar sfortunatament il-kliem ta' mibeda illi jaqalaw ċertu influencers dawk illi fi żmien il-Covid kien hemm ħafna illi użaw is-social media, l-mezzi soċjali biex iferħu lin-nies jew jagħtu kuraġġ in-nies kelma pożittiva. U fil-fatt fl-istudio għandi tnejn minnhom, għandi lil Naomi Perrin li hija għalliema u għandi wkoll waħda li hija famuża wkoll fuq it-TikTok il-Tanja Pizzani. Dawn huwa persuni li kif għattilkom kien fi żmien il-Covid illi ddeċidew li jużaw il-medja soċjali għaliex ovvjament iftakru dak iż-żmien kulħadd kien ġewwa, kien hemm ħafna li bdew isofru minn dbatija mentali għax mhux faċli li jkollok tissakkar ġewwa speċjalment anzjani u persuni vulnerabbli u daw iddeċidew li iferħu lin-nies. Ħanibda bl-istorja eżda ta' Tanja Pizzani. Tanja hija hija wkoll nanna u Tanja ddeċidiet illi tagħmel dan it-TikTok biex tferraħ lin-nies. Tanja, però sfortunatament inti għaddejt minn ħafna kliem li jweġġaw ġieli ttellaħħom il-kliem u nibda ngħid kif jista' jkun. Ħansegwu TikTok partikolari li inti għamiltu biex twieġeb. Ngħid ir-reġija tibgħat l-ewwel filmat. Qed tgħidli li jiena ħoxna. Naf. Qed tgħidli li bla snin. Naf. Qed tgħidli li xieħa. Naf. Imma li mhix qed tgħidli li għandi qalbi tajba, li nilħaq salibi, li ma ndejjaq il-ħadd, li nagħmel il-ħin tiegħi nipprova naddih billi niċċajta. Ara inti ma tafx, laqqas inti ma taf inti stess li mdejjaq bik innifsek u laqqas inti kapaċi tiftaħ TikTok b'wiċċek veru u tgħaddi sija żmien bħali. Jiena ħana diħla l-50 iwa, imma minn moħħi inħossni ta' 16. U qalbi mimlija mħabba n-nies mhix bħalek odju. Rajt? Fil-fatt kien dalijat Tanja li laqatni ħafna li inti għat qalbi mimlija mħabba u mhux mimlija mibeda. U kien għalhekk li ġibtek hawnhekk, għaliex jiena naf li inti mara ġenwina, kellimtek għal ħin twil aħħar darba, kont qisni diġà ili nafek ħafna it-TikTok tiegħek ili ħafna nsegwi. U vera ġenwinament ittini l-ferħ, tiddaħħaqni u tferraħni u ċertament inti tferraħ ħafna nies oħra. Imma Tanja min xi xtaddi dan kollu għax tkun trid tferraħ il-ħadd ieħor. Inti tagħmel dak li tista' u mbagħad kif tiftaħ tibda tqelleb tibda tara inti ħoxna, inti bla snien, nirra waħda mit-tfal tiegħi nirra jaqbada kanser kienet għandha 5 snin. Jaqbżuli ħafna fuq dettalji fuq passat tiegħi. Jibdew iweġġaw. Issa inti ma tagħmel xejn ħażin maġġoranza l-iktar li nagħmel komedi, nqos niċċajta u nidħaq. U inti kontat li jiena ma niddejjaqx bħalma huwa l-buffu, il-buffu mhux hekk jagħmel. Idaħħaq anke jekk ikun imdejjaq, idaħħaq jiżżufjetta bih innifsu biex idaħħaq il-ħadd ieħor. Dik il-kummedja. Jien qasqas ma' nuri li kolli dwejjaq, ġuli kolli dwejjaq kbar ġol istonku, ma nqox nuri. L-ħajja nipprova noħodha biċ-ċajt. Għax iktar ma toqgħod tinkwiet aktar għar. U inti dat trawmu anke fil-familja tiegħek, tipprova tferraħ. L-om indaħħal ħin kollu ndeffisha l-missieri saħjara nista' m'hemmx tagħmel. Bil-moħħ biġieli imma l-ommi tidħol dilejja għandha 74 xi miż-żgħira u tkompli. Mela la tissemmi l-mama issa kont taf. Ejja naraw TikTok illi tagħmel inti ħut taxam ħafna mal-mama tiegħek. I'll do it myself. Dame tu cosita, dame tu cosita, ay, dame tu cosita, dame tu cosita, ay.
Allez, maintenant, tu sens ça en haut, en bas, à gauche, à droite. Għanda 74 sena, x'isima l-mama tiegħek? Carmen, insellimlek ħafna u proset, taf titċaqlaq u tipprova. Vera simpatika dil-mama tiegħek. Jisnaħwa jienu, jien m'għandix ħuti. U jisnaħwa. Qed ngħidlek prattikament għandu konfidenza totali magħha li kolli u ngħidula u x'inhu s-suġġett, ma niddejjaqx. U l-imħabba bħal mandu l-papa tiegħek żgur. Hija kbira ħafna kontat li inti bħal ħafna minn nies bħalna kollha kellek momenti diffiċli f'ħajtek, batejt ħafna wkoll, imma l-ommu kull missierek sibthom hemm dejjem warajk. Ija. Dejjem sibtu warajja l-iktar lill-mami, għax id-dadi juża taraġen, il-moral taraġen. Allura, per eżempju, bħal-kelma nitlob il-ommi il-missieri ngħidlu għandi bżonn 10 euro. U li jgħidli leħ. Umbat jaqbad dil-10 euro, itija l-ommi, jgħidila ħammur għaddabila. Ma xorta jħobbok, ġifiri forsi l-mod kif jindirizzak. Eżatti, preċisament. Xorta għamil mħabba. U dik hija s-sabiħ tiegħek, ġifiri wara Tanja, min joqgħod jajjara l-ewwel nett meta tajjar ifisser li inti hemm xi ħaġa ħażina ġo fik għaliex inti meta tipprova tbaxxi lil ħaddieħor. Sinjal illi ġo qalbek hemm ħafna dwejja u għandek problema. Ara meta tfaħħar, sinjal li għandek qalbek sabiħa u mimlija mħabba. Ġifieri dawk illi qegħdin jippruvaw jiżżuffjettaw, Tanja baqgħet għaddejja. Mhux hekk? Ġifieri u l-istorja tiegħek wara li kulħadd għandu storja, ġifieri wieħed irid joqgħod attent għax qed iweġġa' ħaddieħor bla bżonn meta inti ma tagħmel xejn ħażin. Kemm jgħiduli biex nagħlaq il-comments, ngħidulhom insa. Jew wieqaf iktar nagħmel. M'għandhomx ċans iwafquni. Jiena tip ta' persuna qalbi tajba, imma mbagħad għandi rasi ġebla, jekk ngħidlek hekk m'hemmx kantunieri. Tista' mhux naħseb niżilni filma u tellani għax hekk ngħidlek hekk. Ħanaddu għall-istorja ta' influencer oħra, Naomi Perrin. Naomi inti għallima tal-kindergarten u sirt naf bik għaliex News Portal kien irrapporta storja illi xokjatni illi lilek kellek nies qegħdin jajruk kera. Ħalli naraw biċċa żgħira minn dal-filmat. Naraw il-filmat ta' Naomi Perrin l-ewwel wieħed. Okay, so prepare yourselves because this is a rant and it's not going to be pretty. Here we go. So yesterday I posted a video of myself doing a TikTok and it got some hate because I'm not exactly the prettiest, I guess. So I have like a few points I wanted to mention thanks to this. So point number 1, I don't care about hate comments. I take them with a pinch of salt because, you know, I mean, you'd expect it when you have a video going pretty well. So, I mean, you're obviously going to get the good comments and you're going to get the bad comments. So, like, it's fine, you know, it comes with the territory. But there are people out there who will get hurt. There are people out there who will take it really badly, and that's not good. Okay, we need to start putting up awareness because these people are generally like fake profiles and they just enjoy saying bad things about people, and people like me don't care, but there are other people and who it's really affecting, and I'm sorry, I don't like bullying. You are ruining someone's life out there and I really don't like it. So please just stop, okay? Just stop. We shouldn't be doing this. Second of all, Dan il-filmat meta rajtu jiena weġġajt miegħek għax
l-għamet kien kumment b'saħħtu u l-għamiltu bil-lingwa Ingliża biex jifrex u jifmu kulħadd, mhux għax ma tafx titkellem bil-Malti. Għax issa jkollok dil-kritika wkoll. U x'kien ġara eżatt? Ġifieri x'tib ta' kummenti qalulek, x'kien ġara? Rrid nifhem aħjar x'kien ġaralek eżatt. Bażikament fuq dan il-video partikolari, kont għamilt isu video ta' parsi daħal xi ħadd li jogħġbok taf kif u ta' parsi qed ħarislu hekk b'ċertu mod. U kienu tafaw li ħafna kummenti dak iż-żmien ukoll kont miż-żewġa, so kienu tafaw speċi ta' radi miż-żewġa u hekk qed titfadaw il-videos, issa ovvjament kont diċenti, la kont libsa daġveri wiċċi biss kien jidher. U kienu qalaw li ħafna fuqha u I made it a point li anke fuq il-fatt li kif qed inti għax nitkellem bl-Ingliż ħafna drabi jaqlaw li ħafna. Għax aħna Maltin u suppost nitkellmu bil-Malti, okej, tifhimha, imma fuq pjattaformi hekk li huma universal. I mean, on a global level, jisek bil-fors xi kultant taqleb naqra l-Ingliż mingħajr ma trid. U l-fatt li kienu jajruni kera ħafna fuq ħafna videos ġifieri. Għandhom bżonn jaraw naqra il-kura għandhom bżonn kura tal-għajnejn għax vera tifajla sabiħa anzi. Jew minn tixkera. Ma ħafna nies fuq hekk jaqbdulek, ishom jippruvaw jaqbdulek id-difetti forsi li għalihom ovvjament, u kif qed ħafna minnhom ikunu fake profiles, ġifieri daw ikunu nies letteralment wara keyboard u minn għalihom li għandhom xi poter u unfortunately minnu bħali thank God ma jagħtix każ. Imma ħafna li taffetwhom min għandu self-esteem baxx, mhux qed ngħid li m'għandix, imma min hu naqra iktar dajjef forsi ħajaffetwaw b'tali mod li it can ruin their life. U inti għallima tal-lem tfal ċkejkina tal-kinder, u jista' jkun li inti taħseb ukoll fit-tfal meta tara daw it-tip ta' kummenti li jistgħu jkunu vittmi wkoll ta' dat tip ta' bullying online? Il-ħin kollu għax ovvjament da tiġri fil-ġenerazzjoni tiegħi. Aħseb u wara fil-ġenerazzjonijiet iżgħar, Alla jaf se jaffaċċjaw issa l-qudiem la jikbru huma. U daw qed jikbru f'dinja differenti, f'dinja fej social media għandha poter kbir. U dak l-inkwiet tiegħi anke l-qudiem forsi kolli tfal tiegħi hekk noqgħod ngħid da f'liema dinja ħajjidħlu. U fuq video wieħed kellek il-kritika jew? Ħafna videos. Diversi videos. U dejjem dat tip ta' kummenti? L-iktar kemm inti kera, mur renġa wiċċek pereżempju, il-ħwejjeġ li nilbes, mur aħraqhom pereżempju. X'differenza tagħmilek fi żmien il-COVID mhux biċċa imbarazz kont tilbes naqa' tracksuit jew whatever, mhux tilbes gala d-dar taf kif. Ġieli affettwawk ħażin daw il-kummenti? Ma nikdibx Iva, x'isek mingħajr ma trid tgħid tali ma jimpurtakx, imma at the end of the day tolqtok ġewwa. Tanja qed narak ta' prova inti. X'veru, qed ngħidlek ukoll tibda tiġġieled miegħek innifsek ħafna biex toqgħod kalma. Għax tifferoċja minn ġewwa. Jiena wkoll jien issa li sirt nħobb li l-nifsi, qabel ma kontx nħobb li l-nifsi. Kont żgħira ġejt ħafna bulit, għax ħoxna u għaxek u ħafna kliem żejjed. Issa llum il-ġurnata tant esperjenzajt mill-ħajja li ma sar jaffettwani xejn. Inħossi wa mhux ma nħoss imma life goes on. U interessanti li inti ma tiddejjaqx għalhekk niggustak. Wieħed mill-filmati li urejt qabel tħallna kien forsi tirrepeti ftit għat-teħe jiena qawwija x'għadd iktar. Dak kont jiena ħoxna għandi ċelluliti li emmulaw, sbaħ-tieħ. Imma dik problema tiegħi mhux tiegħek speċi m'għandekx għalfej ma nafux bl-ammenta xina Iwa, ma dak il-messaġġ kien illi jiena naf x'għandi imma x'inhu affarijiet ħadd fis-sens illi di narax anke jien esperjenza. Issu hemm biża' minn nies qawwija nara jiena, fat shaming il-ħin kollu. Illi biex inkisru bniedem, irdu naraw is-sajż tiegħu u għadni anke jien ma nistax nifhem għaliex hemm dil-mibeda kollha lejn xi ħadd li huwa qawwi, meta fil-verità
ħafna minna u aħna nisferħanin nafu nferħu u nafu ndaħqu wkoll. Għalhekk jiena stajt nirrelata ħafna ma' dak li tajt inti. Tanja qatt li kont meta kont iżgħar minkejn li trabbejt f'ħafna mħabba u għoża ta' ommukom issierek, kien hemm momenti fejn li inti ma kontat li ma tħobbx lilek innifsek. La, kont niġi bullying, kien tifla waħdi. U m'għandix ħuti. U għatnajlek skola privata u hekk ġifieri, ġisni r-reġina. Imma kif kont noħroġ barra biex niġbes it-tfal jilagħbu miegħi. Kont noħroġ it-toys, kollha l-aħjar tifla li kien ikolli l-isbaħ toys, dak iż-żmien u nqogħdu nagħbu fuq it-tarġa hemm. U kont nidħol noħroġ bihom tajbin u nidħol bihom ross, għax kisruhom li. U jew ommi taqbad titwadda minna fil-bitħa u t-tina t-sokkor u ħafna mbarra biex tifarsi nqogħdu nsajru biex hekk. U kif niġi ħafna bullying mant il-boys għax konna nqogħdu niġru pereżempju, inti ħoxna li ħadd ma jridek, ngħidlek kliem li kienu kisruni, li għamilt ħafna affarijiet f'ħajti li. U bqajt iġġorhom daw il-kummenti, għara xi ħsara jagħmlu kif ittajt Naomi. Xi ħsara jagħmlu fil-bniedem. Infatti noqgħod attenta ma' t-tifla tiegħi, noqgħod nipprova għax nara lilha fija. Għandha self-esteem baxx u lavorjata żgħira. Nipprova nagħmel minn kollox biex. Però mbagħad inti nanna u għandek żewġ subien oħra jħobbuk ħafna wkoll. Jiena għandi tfal iħobbuk ħafna ħafna jiena għandi l-kbir qis naħwa. Kelli lilu meta kelli 17, allura għandna bond enormi kbir. L-ieħor naqa' mistħi, imma issa dal-aħħar jisu qed jikber. Allura issa. Dak għandek għalfejn tkun gburija Tanja li Tanja reali mhux dik tat-TikTok, it-Tanja propja. Imdawra f'ħafna mħabba u min jafa jħobba. Ġifieri dik hija realtà. Naomi intu wkoll tħobb iġġift bissim, aħna naraw filmat wieħed ta' xemm ħafna minn tiegħek, ngħaddu għal filmat ta' Naomi fejn tipprova tferraħ ukoll. I'm not coming to work today. I can't see. No, nothing wrong with my eyes. I just can't see myself coming to work today. Thank you. Di oġbitni, xi darba nippruvaw. I can see myself coming to work. Tagħmilhom ħafna dawn. X'kien ġralek, jiġifieri x'kien dak li ħajrek illi tmuruk fuq is-social media? Dak bażikament it-tfal tal-iskola iktar kbar sewwa kienu qalu li miss għalfejn ma tara TikTok u hekk, u qed ħanippruva ħdajjin, u mbagħad isek ta' fin tibda tara l-videos li hemm u tgħid ħaniprova. U mbagħad minn wieħed jiġu 2 u 3, u mbagħad faqat il-COVID u qed tarem ħanitferba videos tipo xejn nitħaq jien. U hopefully ngħid nitfad bisima fuq imqar persuna waħda, it's more than enough. Taf kif u mbagħad bajt għaddejja. U fil-fatt tippostja mhux ħażin. Iva. U minn fejn ġibhom hekk l-idejat biex dan qed tkun kreattiv tissib il-ħin. Iva, veru. Intom bil-mobile tagħmluh. Bil-mobile, iva. Titpoġġi sew, ġifieri tangola tajjeb. Ġifieri naf li taħdejk saret esperta. Inti x'tagħmel allura? Fejn jiġi ħi fuq il-counter jew tal-kċina jew tal-open plan fejn jiġi. U ġieli tkun qed tagħmel TikTok u jiġi xi ħadd itelfek jew ċemper it-telefon. U darba fil-fatt għandi video qed nifilmja ma tidirx imma telat il-qattusa mal-jeans. U fil-li qed nifilmja f'daqqa tara nisejra hekk telat li miegħi. U vera dakinhar vera tħadd. U post jgħidu xorta ġifieri ma qatx tagħti każ u whatever. U kif qalet hi speċ ta' tista' titfil comments imma why bother taf kif. Ġifieri inti wkoll tażel li tħalli l-kummenti miftuħin. Iva. U għaliex anke jekk taf għax tiftaħ il-bib biex bidem iweġġak. Vera, imma għax nażilha jien. Fis-sens mal-ħżiena jiġu tajbin, vera wieħed minn 10, tipo jkun hemm 10 ħżiena wieħed tajjeb, imma dak il-wieħed ikun biżejjed xorta. U ma narax għalfejn għandi noqgħod ninħeba jiena u nitfil comments ġast minħabba nisek. Jekk iridu jifqu huma, jiena nagħmel li nagħmel u naħseb inti tifhimni. Tagħmel li tagħmel u mbagħad għax jekk talaq il-comments qed tħalli l-pjattaforma qisha magħluqa. Għal min ikun irid iħalli kumment pożittiv.
u forsi dak li jkun qed ifittex naqa' għajnuna jew naqa' boost. U ma jkunx jista' jħallihulek, so why not? Ġieli waqfuk xi nies li jgħidulek rajtnik fuq TikTok. Iktar l-iskola, ħafna mill-istudenti, rajtek fuq TikTok miss, ġifieri mill-kinder sal-kbar. U inti Danja. U kwieta mun naqsal belt. Anka koll it-tifla mija ta' kif tiġi ħamra dak il-ħin, għax jiġu hekk jisomraw xi babbaw hekk, wara, jiġu kollha fuq hekk. Ma interessanti, ġifieri grazzi għall-inizjattiva li ħadtu t-tnejn li intom u magħkom hemm ħafna oħrajn. Qabel titwur fuq it-televiżjoni qisu biex ikollok naqra viżibilità biex nies jafu illum m'hemmx bżonn, illum is-social media b'saħħitha ħafna. Jien naf min social media juża ħafna bħala entertainment u jaraw lila. Kif tħossukom il-fatt li kienet bis-social media għandkom dil-viżibilità li għodda li tista' tużaħħa tajjeb? Ara jiena fuq Facebook ma' mill-żmien, fi żmien il-COVID speċjalment, kont nitfa' ma kienx jirnexxi li nitfa' kuljum għax isu dwejn tagħmelek u tagħmelek. Kont nitfa' videos kif jien sejra fil-ħajja qisni ta' parsi qed nagħmel conversation ma dak li jkun, ħalla ħadd ma jirrispondi, imma kon ngħidilhom eżempju llum ħanagħmel hekk u kif qed tħossukom u nipprova qisni ngħin biex ma jiġux dawn, ma jħallux in-negattività ta' x'qed jiġri tkissirhom li life goes on, speċi ta' di tgħaddi wkoll. Ma tantx tfajt minnhom fuq TikTok. TikTok iktar ħallejthom for comical videos. Imma mbagħad kont nitfa' daw il-videos naqra empowering, kont nitfa'hom Facebook. U Tanja, inti wkoll tgħaddi messaġġi ġieli qed tagħmilhom filgħodu. Nagħmel messaġġi ġieli sejra wassal it-tifla l-iskola u dak il-ħin nagħmel xi erba' biċċiet ta' videos għax nkun hemm in-nies u nieqaf x'kultant għax niddejjaq. U mbagħad naqgħadhom flimkien u hekk u qed nafex. Ġifieri taf tedit janti wkoll illum. U issa jiena saftit ilu qabel ma l-Covid laqas kont naf li jeżisti Facebook u jeżisti dak u ieħor ma kont naf xejn. Bad nafex waħdi u rranġajt. Ma taffeċ tajjeb, ifirri, mhux taffeċ taħdem tajjeb. Spiss li għandi għalik Tanja hija din illi inti normalment ħan nitkellem għalija, jiena nkun rid nagħmel naqa' make-up xi kultant u xari fim biex nidher. Mela, Tanja speċjalment inti jien biex inkun. Kif tkun jekk nkun bin-najdra se kolli xahri ma' anvetek. Din trid il-gazz biex tagħmel inta ma jinteressanix nifti li jgħaddili xi ajruplan minn moħħi hekk u mur nagħmlu. Daqshekk. U mbagħad iddejjax tgħid ma nagħtix każ. Importanti, hekk sarhom hekk tidħol tara t-TikTok tiegħek il-maġġoranza kollha bin-najdra żieda. Ġifieri u ma tantx niddejjaq. U iktar nkun għad ninqum filgħodu xi xahar hekk. Ma tiddejjax. Ma niddejjaqx. Ma qed ngħidlek, jien ġejt fis-stremisa li ma sarx effettwani l-paroli tan-nies. Ma jinteressanix. Ma opinjoni tagħhom mhux tiegħi. Biex inġeknek ta' interessanti li tkun vera ħieles dik il-kelma, ħieles, free. Illi inti m'intix qed tkun m'intix qed tkun imneżża jew qed tkun pastaża jew qed tkun mal-edukata għax kliem tajjeb tuża. Imma jekk tinsejta kif qiegħda ġewwa toqgħod. Baqx hekk m'hemmx ma noqgħodx nagħti każ, jien ġewwa li ma tantx nilbes bin-najdres. Jew inkella issa fis-sajf il-biesi hekk Ħfief. U ma nagħtix każ. U la tagħmel make-up. Make-up biex ġejtaw għamilt il-make-up għamiltuli għax kieku ma għamilt xejn. Imma mbagħad tuża filters, veru? Ejja, filters nużob. Tajbin, ma tagħmilx make-up u jkun li tkun tiġi mela mhux hekk. Filters bieħi u mejta biex nagħmlu veru ma nistax. Għax għaqdek għamil għal kummenti kieku nagħmel xahar blu. Tanja, inti li inti jom, inti nanna, għandek tfal kbar, għandek it-tifla da żgħira, x'inhi hemm xi ħaġa li tixtieq tagħmel forsi fuq di tat-TikTok ġifieri jew is-social media li tuża tixtieq tasal x'imkien biha? Ma jien biex ngħaddi l-ħin. Il-verità m'għandix l-ebda miri, ngħaddi l-ħin. Imma kemm ili hemm ħadd konfidenza iktar minn nifsi. Ġifieri lilek servik ta' ġid u inti żgur servejt ta' ġid għal ħadd ieħor. Tanja, messaġġ minn għandek għal dawk illi
jaqalaw kliem ta' mibeda fosthom anke tfal u żgħażagħ illi inti sofrejthom ħafna u għadek issofrihom imma dekaw ġejtaw u Alla jbirkek għadek għaddejja. Saħtek. L-ewwel ma tagħmel emmen fik innifsek u xi jgħid ħadd ieħor isma' wara darek. U ġaqgħu xi jaħseb ħadd ieħor, jekk tħobb lilek innifsek hija ċafetta ta' kollox. Brava. Naomi. Jiena naqbel ma' Tanja, titħobb lilek innifsek u take everything with a pinch of salt. Ma tagħtix każ dak li jgħidu, just emmen fik innifsek u jiġri x'jiġri kważi iktar put yourself out there għal kummenti ħalli iktar taqla ħaddihom xi jgħidu. Mela, qabel ma nagħlaq jiena ħanamlilkom hashtag u @Naomi Perrin għat-TikTok tagħha u s-social media u @Tanja Piżani u xiek. It-tigra, jew inkella hashtag. U jien għamlilkom u hashtag kuxjenza, Instagram u Facebook għax nħu pjaċir ħafna nisma' minn għandkom. U vera ħadd pjaċir nagħmlu dal-programma xi illi ħafna biex nagħmlu għax dawn huma nies li nsegwi jien fuq it-TikTok u ħafna minnkom issegwuhom u ridtom hawn f'kuxjenza. Nirringrazzja lil Martin Merċieqa, direttur tal-lum, kif ukoll il-camera persons li għandi ġew miegħi fl-istudio, kif ukoll lil dawk li qegħdin fil-kamra tal-kontroll. Jien nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi.